Kienu bosta dawk il-persuni li selmu l-Frankie Bonello, bniedem li kienu ħobb li kulħadd u li kulħadd kien iħobbu. Dan ir-raġel għex għal bosta snin fid-dar tal-Providenza, bid-direttur Father Martin Micallef jgħid li hu kellu karattru ferriħi u li kien jaf iġib bistima fuq fom kulħadd. Father Martin fakkar kif 10 snin ilu Frankie kellu l-opportunità li jiltaqa' u jgħannaq lill-Papa Franġisku ħdin Casa Santa Marta fil-Belt tal-Vatikan, avveniment li kien tkellem fuqu anka l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna li spjega li residenti kienu stennew b'ħerqa kbira li l-Papa jasal u Frankie kien ħal opportunità li għanqu 3 darbiet. Il-Papa Franġisku min-naħa tiegħu jieħu pjaċir ukoll b'din it-tanni għamnant Frankie. Frankie Bonello kien ta' spiss jipparteċipa b'mod attiv fil-maratoni bris id-dar tal-Providenza u kien jieħu gost b'mod speċjali kanta mal-mistiedna fuq il-palk, persuna li dejjem xerret imħabba ġenwina u sinċira u li kien sar simbolu ta' dawn il-maratoni. Il-funeral ta' Frankie se jsir il-ħamis li ġej fil-kappella tad-dar tal-Providenza fis-2 ta' wara nofsinhar.